Id-diffikultajiet biex ikunu attirati biżżejjed infermieri u l-ġerħa li hu l-Isptar Mount Carmel kienu fost it-temi ewlenin tal-laqgħa bejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u l-Kunsill ġdid tal-MUMN immexxi mill-President Paul Patch. Fid-dar ċentrali Adrian Delija fisser kif dawn iż-żewġ problemi huma l-ikbar sfidi li qed jiffaċċja bħalissa is-settur tas-saħħa u qal li l-fatt li mhux qed nattiraw biżżejjed żgħażagħ għal din il-professjoni qed ifisser li l-pazjenti mhux qed jingħataw wens minn persuna tal-lokal li tista' tifhimha, speċjalment fejn jidħlu pazjenti anzjani. Dwar Mount Carmel Adrian Delija qal li s-sitwazzjoni hemmhekk saret xempju ta' x'm'għandux isir fil-qasam tas-saħħa. Min-naħa tiegħu Paul Patch qal li din il-laqgħa hi parti minn sensiela ta' laqgħat li qed jagħmel il-Kunsill il-ġdid tal-MUMN. Dwar nuqqas ta' infermieri Paul Patch qal li s-settur tas-saħħa qed jespandi u minkejja r-reklutaġġ ta' gradwati kollha mill-Università ta' Malta xorta waħda hemm bżonn ta' 300 infermieri barranin. Rigward is-sitwazzjoni f'Mount Carmel, il-President tal-MUMN qal li l-istat tal-post huwa wieħed li jweġġa'. Sostna li llum il-ġurnata l-istigma mhux marbuta mal-mart mentali nnifsu iżda mal-istituzzjoni u l-bini ta' Mount Carmel. Kompla li minkejja d-diffikultajiet l-infermieri qed jagħtu l-aqwa servizz possibbli lill-pazjenti. Preżenti għall-laqgħa kien hemm il-kelliem tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Stephen Spiteri, il-kelliem għall-Anzjanità Attiva u Persuni b'Diżabilità Marija De Guara u l-President ta' Solidarjetà Ħaddiema tal-Partit Nazzjonalista Ivan Castillo.